Wara li aktar kmieni din il-ġimgħa tħabbar il-budget għas-sena d-dieħla kienu bosta sħab soċjali u oħrajn innutaw ir-ruħ soċjali ta' dan il-budget li qed joffri sostenn għal dawk li huma l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Father Hilary Taliaferro huwa l-moħħ wara l-Millennium Chapel f'Paċeville u hemmhekk jiltaqa' ma' nies li jkollhom bżonn il min jismhom u jgħinhom. Filwaqt li sqar li għajnuna finanzjara bħal dik li tal-gvern fil-budget hija bżonn juża għal dawn in-nies, mod speċjali f'dan iż-żmien ta' sfidi madwar id-dinja kollha. Father Hilary tkellem dwar l-importanza li wieħed dejjem jibqa' jisma' u jgħin l-aktar persuni batuti. Aħna mmissu il-polz tal-poplu fil-viċin għax in-nies kontinwament ġejjin hawnhekk. Nixtiequ kellna flus tad-dinja kollha biex inqasmu nagħtu ħalli ħadd ma jbati. Father Hilary tkellem dwar kif illum aktar minn qatt qabel dak li jiġri madwar id-dinja għandu effett qawwi fuq il-Gżejjer Maltin. Bil-fors hemm nies li qegħdin ibatu. U allura jagħmel tajjeb il-gvern li jindirizza l-attenzjoni tiegħu b'mod partikolari lil dawk in-nies li aktar qed jintlaqtu mill-miżuri tad-dinja li qegħdin ngħixu fiha. Huwa spjega li f'xena internazzjonali mimlija konflitti u kriżijiet tkun deċiżjoni sempliċi li wieħed jaħseb fih innifsu l-ewwel u qabel kollox. Madankollu fakkar li huwa dan ir-raġunar li wassal għall-istess konflitti. Għalhekk Father Hilary fakkar fi kliem il-Papa Franġisku. Il-Papa Franġisku li għandu għal-qalbu dan is-suġġett tkellem ċaru tont għal-nazzjon juri il-kobor tiegħu u l-kapaċità tiegħu meta hu jieħu ħsieb lil dawk l-iktar vulnerabbli, dawk l-iktar li qegħdin ibatu.